il-mobile. Kont mort nara film tal-biża dwar fatati, mostri u ġganti. Xi ħadd f'daqqa daqqlu l-mobile fl-aktar biċċa eċitanti. U l-kollerna arrabjati. Mort il-funeral tan-nannu kien mument mill-aktar serju. Smajna f'salt idoq xi mobile hekk kif tħanna ċ-ċimiterju. U l-kolledna ddisgustati. Mort il-Manuel xi senilu għal-kunċert mazzija Norma. F'daqqa waħda smajna mobile f'nofs il-kant tan-nessun dorma. U l-kolledna feroċjati. Kont l-isptar bil-kwiet nistenna, eċitat kien żgur kulħadd. F'daqqa waħda ħosta mobile għaj ma zaqqix qataħat. U l-kolledna ppanikjati. Fil-miliet għamilna reċta biex infakru din il-ġrajja. Imma f'salt instema mobile malli l-anġlu der l-rajja. U l-kolledna xxukkjati. Kont il-knisja għal-qoddisa bil-kuġini u ħuti miegħi. U hekk f'salt waqt l-omelija beda jdoq il-mobile tiegħi. U n-nies qalet iċċassata.